Għandi l-orkestra mmexxija minn Joe Brown u settina d-diska dina likom il-ħbib tiegħi. Intom il-ħbib tagħna xtarru sewwa dal-klim biex nibdew fuq nota tajba f'seklu 21. Mingħajr ebda distinzjoni ta' kulur jew ta' djalett. Inksukom bl-akbar ħlewwa nifdu font mingħajr sallett. Ħares ħabib, isma' ftit, għatini daqsxejn attenzjoni. Tinkwita xejn fuq dan li ġej. Minti sessib il-soluzzjoni. Pjan infassar miljoni fih twelit. Mel-isma minni għaxin diġa jingdit. Dina likom il-bib tiegħi, dak li nafu li ma nafx. Nofrulkom erba' noti biex nagħmlulkom ftit kuraġġ. Taqtaw x'għandkom mid-dinja, magulajma u magula. Tifissaw fuq il-problemi għaliex għadha ħadd ma raf. Ħadd ma jafsillek wiċċek biex aħjar minnu tkun. Tħallix rinbik jitmejjel, tkun xiblaħ tkunx mazzur. Joffri l-ekwenza barsi ħobbok. La tibla xejn, m'għandekx għalfejn. Dan il-sinjurin min qed joħloq. Fid-dinja ssib mit-tajjeb u l-ħażin. Satem fir-roti issib matul is-snin. Dina likom il-bib tiegħi, dak li nafu li ma nafx. Għal-foqra was-sinjuri nis-sakra jew bilanċ. U għalikom il-bib l-oħra, l-oħrajn ma jitkellmux. Mhux għax mhux iżdajja ħasra fil-politika ma jaqblux. U għalikom il-bib tagħna li moħħhom biss fil-flus. Ma tafux illi mingħajrhom xorta ssib għal-naħu tbus. Għal dawk li tħajru jneħħu frott li mħabba ngħidlu biss. Apprezzaw id-don tal-ħajja, tagħtu xkax jgħidu n-nies. Din għal dawk li jibdew jgħidu kien partana mawn imkien biex imbagħad meta jitilfu jgħidu l-plejers mixtrin. U għal dawk li qed jitkellmu nofs bil-Malti u nofs Ingliż, sa niġdukom ftit your ears, kunu patriot!